Insabu fil-qalba taċ-ċentru storiku tal-Belt Victoria, preċiżament fit-triq Santa Marija fejn hawnhekk tintrama f'dan il-post il-Wirja Kappella Vecrux Spes Unika li propju din is-sena 2025 qed timmarka 13-il sena konsekuttiva tagħha. Matul din is-sena mill-ġimgħa l-kbira li għaddiet sal-din ta' din is-sena iffukkajna fuq diversi proġetti kemm fuq ġewwa kif fuq imma b'mod partikolari fuq barra. Biss imbarkajna fuq il-proġett tal-faċċata fejn żejjinna l-faċċata bid-drab ġdid fuq disinn tal-artist Awċi Josef Camilleri, xogħol tiegħu kif ukoll kemm sfumar kif ukoll disinn, ħjata ta' George Sakkoxerri u ovvjament qegħdin jitgawdaw propju matul dawn il-ġranet tal-ġimgħa imqazza. Tajb ukoll ngħidu li x-xogħol tal-karpenterija sar mis-Sur George Spiteri minn hawn minn Victoria wkoll. Il-ġranet tal-Wirja Kappella huma mit-3 8 ta' April sa jum il-ġimgħa l-kbira 18 ta' April. Apparti il-proġett tal-faċċata wkoll propju matul din is-sena qegħdin inżansnu wkoll set ta' 7 bandalori b'kollox huma 9 is-7 kelmiet, l-aħħar 7 kelmiet li qal Kristu fuq is-salib, u l-espikjuwar u l-bandalora tal-Passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu, xogħol mill-isbaħ fir-rakmu tax-xogħol tas-Sur Alfred Zammejt minn Valletta u li prob se jkun jistgħu jitgawdaw matul din il-wirja ta' din is-sena. Sar ukoll xi xogħol marbut ma' dawl fejn jidħlu biex inkunu aktar siguri kemm għall-organizzaturi kif ukoll għal dawk id-dilettanti illi jiġu jżuru propju l-wirja ta' din is-sena. Kif ngħidu bl-Ingliż fil-pipeline hemm diversi proġetti għaddejjin. Jalla illi ngawduhom matul is-snin futuri, daqstant fi żmien qarib, propju matul dan il-ġranet ukoll diġà din nippreparaw għall-wirja tas-sena d-dieħla li tkun qed timmarka l-14 il-waħda. Ta' min jgħid ukoll illi unaraq bija illi fl-2029 kil-Bambini Rejt se nkunu qegħdin infakru l-125 sena mill-mixbija tal-Wix ta' Kristu li hawn hawnhekk meqjum f'din il-Wirja Kappella illi propju l-istess Wirja Kappella hija dedikata għalih. Il-Wix ta' Kristu jfakkarna fis-sistazzjon tal-Via Crucis, tat-Triq tas-Salib, meta il-Mara Ludija magħrufa bħala il-Veronika resqet lejn Ġesu fit-triqtu lejn il-Kalvarju u bil-maktur tagħha mesħitlu wiċċu mid-dmija u propju Ġesu mbagħad ħallilha bħala ġest ta' apprezzament iġbija tiegħu wiċċu mdemmi propju fuq dan il-maktub. F'din il-wirja apparti l-xogħol tal-vari tal-Passjoni, il-Kurċifiss u d-Duluri li huma xogħol mill-isbaħ fleċċe, insibu ovvjament il-climax biex ngħidu hekk il-fulkru ta' din il-Wirja Kappella il-ġbija tal-Wix ta' Kristu. Ma jum hawnhekk bl-artal imżejna għall-okkażjoni ta' din il-ġimgħa imqazza. Nieħu l-opportunità sabiex nirringrazzjakom tal-li ħarsen oħra, erġajtu ġejtu hawnhekk iżżuru l-Wirja Kappella tagħna anke għal din l-intervista għaliex propju b'dan il-mod tkunu qegħdin tippromovu l-aspett reliġjuż, il-kultura, it-tradizzjoni, il-folklor, dak kollu li hu marbut ma' dan iż-żmien għażiż u qaddejs tal-ġimgħa imqazza. Nawgura mill-qalb f'ismi u f'isem il-familja tiegħi lil kulħadd lejt it-tajjeb. Fuq kollox il-ġimgħa imqazza tajba. Jalla ġurnata b'ġurnata nimxu ma' Ġesu it-triq tas-salib sal-jum għażiż tal-Għid il-Kbir.